Il-President Miriam Spiteri-Dobon u l-Prim Ministru Robert Abela laqgħu lill-konsli onorarji fil-Palazz u f'Kastilja waqt ir-riċeviment annwali fl-okkażjoni tas-sena l-ġdida. Il-Prim Ministru enfasizza l-irwol attiv ta' Malta fid-diplomazija multilaterali, inkluż il-Presidenza tal-Kunsill tal-Ewropa u l-ħidma fih dan l-Organizzazzjoni għall Kooperazzjoni u s-Sigurtà fl-Ewropa, l-OSCE, filwaqt li ringrazzja lill-istess konsli għall-kontribut imprezzabbli tagħhom fit-tisħiħ ta' relazzjonijiet internazzjonali ta' pajjiżna. Malta kapaċi tadatta, tinbidel u timxi l-qudiem meta tinvesti fin-nies tagħha, fil-ħiliet tagħhom u fil-kapaċità li toħloq valur ġdid kif ukoll valur miżjud. Hekk se nibqgħu. Inħadnu l-politika tal-inċentiv, se nibqgħu nwarbu l-politika tal-awsterità biex nibqgħu l-aktar ekonomija dinamika kif iċċertifika l-Fond Monetarju Internazzjonali mhux sas-sena d-dieħla imma saħansitra sas-sena 2030. Min-naħa tagħha l-President Spiteri-Dobon wkoll saħqet fuq l-impenn ta' Malta lejn id-diplomazija, il-multilateraliżmu u drittijiet umani, filwaqt li rriflettit fuq l-isfidi globali u enfasizzat l-importanza ta' dialogu u kooperazzjoni internazzjonali. Sa dan it-tant id-Deputat Prim Ministru Ian Burge f'laqgħa separata mal-istess konsli ħabbar li Malta tespandi l-politika barranija tagħha fejn jitlu r-reġjuni tal-Afrika Subsaharjana, l-Asja u l-Oċeanja wara tnedija tal-politika għal pajjiżi tal-Golf.